L-20 ta' frar, minn fuq il-fosos tal-Furjana, il-Prim Ministru u mexxej Laburista Robert Abela ħabbar li l-għażla fidej il-poplu kienet għas-Sibt 26 ta' Marzu. Minn hemmhekk bdiet kampanja elettorali fejn il-Partit Laburista wassal il-messaġġ ta' Malta flimkien. Għażla bejn il-passat u l-futur! Aħna l-futur! Ftit tas-sigħat wara, il-Prim Ministru ħabbar l-ewwel prijoritajiet ta' Gvern Laburista ġdid. Fost dawn hemm investiment ta' 700 miljun euro għal 7 snin sabiex ikun hemm spazju ħodor viċin id-djar tan-nies. Il-Partit Laburista qed jipproponi 1000 proposta għal 5 snin li ġejjin u lilin għal futur sabiħ ta' pajjiżna. Manifest elettorali li jaħseb kulħadd fosthom fiż-żgħażagħ hekk kif se jkollhom żieda fl-istipendju għotja ta' 1500 euro lil ġenituri għal dawk l-ulied li jkomplu jistudjaw u 10,000 euro f'10 snin għal first time buyers. Manifest li jaħseb ukoll fl-anzjani hekk kif se jkollhom żieda ta' mill-inqas 15 euro fil-ġimgħa fil-pensjoni u anke mediċini b'xejn. Dan il-manifest elettorali jaħseb fit-tfal permezz ta' garanzija għat-tfal. Dan hekk kif se jkun hemm żieda fiċ-Children's Allowance, it-tablet u laptop għal dawk fis-sekondarja. Jaħseb ukoll fil-ħaddiema Maltin u Għawċin hekk kif se jkollhom żieda fiċ-ċekkiet tar-refużjoni tat-taxxa u anke tnaqqis fit-taxxa. Se jkollhom ukoll tnaqqis fit-taxxa il-kumpaniji li jaħdmu f'Malta li jassigura tkabbir ekonomiku wara l-isfida tal-pandemija. L-inċentivi għan negozji f'Għawdex se jkunu ta' 10% iżjed. Il-Prim Ministru tal-kelma tiegħu li mal-ewwel 100 jum se jimplementa elementi kollha brabta mal-IVF. Dan sabiex aktar koppji ikunu jistgħu jsiru ġenituri. Dan fil-waqt li l-pagi tal-edukaturi se jiżdiedu. F'din il-kampanja elettorali kien hemm 4 dibattiti bejn il-Prim Ministru Robert Abela u l-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech. Xi ħaġa komuni f'kollha kemm huma hi li Dr. Abela kien konvinċenti fejn ħarġet ċara id-differenza il-viżjoni tal-1000 proposta tal-Partit Laburista u n-negattività u l-attakki kontinwi tal-Partit Nazzjonalista immexxi minn Bernard Grech. Fil-bidu ta' din il-kampanja faqqet kriżi internazzjonali oħra, dik tal-gwerra fl-Ukrajna, fejn hawnhekk il-Prim Ministru saħaq kif Gvern Laburista se jkompli iwieżen lil familji u negozji bħalma ġara waqt pandemija. Waqt kampanja elettorali Dr. Abela mar Brussell fejn qiegħda l-impenji tiegħu bħala kap tal-Gvern Malti fil-Fora Ewropea. Il-kampanja tal-Partit Laburista kienet waħda viċin in-nies, hekk kif it-tmexxija flimkien mal-kandidati iltaqgħu man-nies f'diversi lokalitajiet. Matul din il-kampanja elettorali spikkaw il-laqat man-nies taħt it-tinet fl-attivitajiet ta' Rally Team Malta u anke Together in Concert ġewwa l-MFCC ta' Qali. Tul dawn l-aħħar 5 ġimgħat ta' kampanja der biċ-ċar li l-Partit Laburista għandu proposti ċari studjati, kostit u li kollha flimkien jiswaw 3 biljun u 300 biljun euro. Permezz ta' dan il-pjan li l-Partit Laburista ippreżenta għal 5 snin li ġejjin u anke lilin, il-familji u n-negozji Maltin u Għawċin se jibqgħu jiġu inċentivati. Dan għaliex Malta flimkien il-futur sabiħ.